Sitt kumpaniji tal-gaming f'Malta kellhom il-liċenzja sospiża mill-Awtorità Maltija tal-Logħob. Dan joħroġ mir-rapport tal-Awtorità li jkopri l-ewwel 6 xhur tas-sena u li matulhom daħal fis-seħħ qafas regolatorju ġdid li jsaħħaħ l-infurzar fis-settur tal-gaming. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Heathcliff Farrugia saħaq fuq il-ħtieġa ta' infurzar fuq l-operaturi li għandhom il-liċenzja f'Malta biex titħares ir-reputazzjoni ta' Malta. Fl-ewwel 6 xhur tas-sena diġà ħadna l-liċenzja lil sitt kumpaniji, ġifieri kumpaniji li kienu joperaw il-gaming bil-liċenzja Maltija dak ittieħdithom il-liċenzja. Barra minn hekk ukoll jekk tara fl-istess rapport għandna anke figura fejn tgħid illi 35 persuna ġew waqfa milli jkunu b'xi mod involuti taħt xi liċenzja tal-Awtorità. Għalina dak huwa importanti ħafna għalfejn dak turi li aħna maħniex interessati biss mill-aspett ekonomiku imma nafu li aħna biex dak l-aspett ekonomiku jibqa' hemmhekk irridu nipproteġu l-ġurisdizzjoni allura nagħmlu xogħolna bħala regolatur illi kemm jista' jkun inkunu ċerti li dawk li qegħdin wara dan il-business, dawk li huma qegħdin involuti fil-liċenzja tal-MGA ikunu kif ngħidu hekk aħna fit and proper. Ir-rapport juri wkoll li l-Awtorità solvit kważi 1800 ilment li sarula minn diversi laba. Is-Sur Farrugia spjega kif l-azzjonijiet ta' infurzar kif ukoll is-sospensjoni tal-liċenzja fuq il-kumpaniji u l-operaturi tal-gaming huwa ikkawżat minn diversi raġunijiet fosthom ksur ta' regolamenti. Ukun hemm ukoll ħafna investigazzjonijiet għaddejjin illi aħna jekk aħna jinqabeż dak li aħna nsejħulu bl-Ingliż tgħidu risk appetite. Jiġifieri jekk aħna nħossu li liċenzja partikolari għal raġunijiet varji minħabba investigazzjonijiet li nkunu qegħdin nagħmlu tkun qiegħda tesponi lil ġurisdizzjoni allura lil Malta għal riski li huma żejda fl-opinjoni tagħna, allura aħna hemmhekk nieħdu deċiżjoni li waqfuha. Minkemm ilha li daħlet fis-seħħ ir-raba' direttiva kontra l-ħasil tal-flus, l-Awtorità flimkien mal-Aġenzija kontra l-Frodi u l-ħasil tal-flus l-FIAU għamlu aktar minn 40 ispezzjoni fil-post minn fejn l-operaturi tal-gaming qegħdin joperaw f'pajjiżna. Aħna u Malta fl-aspett tal-gaming għandna uħud fost l-akbar kumpaniji li f'din l-industrija. Sindi meta inti għandek kumpaniji li huma daqs kbar, ir-reputazzjoni hija kollox għalihom. Huma ma jridux jiġu assoċjati ma' ġurisdizzjoni f'dal każ l-MGA li ovvjament nieħdu ħsieb il-liċenzja ta' Malta, ma jridux jiġu assoċjati ma' regolaturi li mhux serju. Allura huwa fid-dover tagħna biex aħna nipproteġu kemm il-ġurisdizzjoni ta' Malta kif ukoll li dawn l-operaturi li jażlu li huma jkunu qegħdin setjati hawn Malta, allura huwa id-dover tagħna li aħna nieħdu l-miżuri kollha li hemm bżonn biex aħna nipproteġu lilhom ukoll. Ir-rapport juri li sa Ġunju li għadda 300 kumpanija kienu liċenzjati f'Malta u bejniethom qed ħadmu 6800 impjegat full-time. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.